Il-Partit Laburista jinnota kif huwa ta' tħassib il-kliem li Simon Busuttil lissen lil whistleblower Joe Kawki skonċida li dan tal-aħħar taħt ġurament fil-qorti. Dan fejn Busuttil staqsih il-għala baqa' dej bix-xogħol meta kien jaf li l-Partit Nazzjonalista kien se jitlef l-elezzjoni. Kif nistgħu aħna ma ninkwitawx b'dikjarazzjoni li mixejħ li fil-fema tiegħi u fil-fema ta' ħafna meta jaqrawha hija ċara li kieku tlajna aħna kont titħallas jew l-affarijiet kienu joqgħu għaddejjin. U minn bniedem nerġa' ngħid li qed jaspira li jkun Prim Ministru, dikjarazzjoni ta' dix-xorta hija xi ħaġa li tippreokkupana ħafna. Altru l-bniedem jiżbalja u altru l-bniedem ikun qed japprova sistema li mhux mibnija fuq l-iżbalji ma mibnija fuq pjan. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela innota kif il-whistleblower kien ċar u fix-xhieda tiegħu ma ċċaqlaq xejn mill-fatti. Dan għall-kuntrarju ta' Simon Busuttil li tul iż-żmien bidel il-verżjoni tiegħu dwar il-każ tal-iskandlu Tawdex, fejn l-ewwel qal li ma kien jaf b'xejn u issa saħansitra nafu li ltaqa' ma' dak li llum hu l-whistleblower. Meta l-politiku jsir jaf babbuż, huwa politikament korrett jekk jaġixxi biss billi jirrapporta l-każ. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ian Borg staqsa li kieku reġa' tela l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien xibqa' għaddej dan ir-rekit. Għaldaqstant tenna li huwa importanti li Simon Busuttil jiċċara l-pożizzjoni tiegħu.